Id-deputat nazzjonalista Franco De Bono jistaqsi għaliex il-paridejn sodi minflok intużaw fil-konfront ta' wħud mill-ministri illi sar jħossu li ħadd ma jistalihom spiċċaw intużaw fil-konfront ta' numru ta' backbenchers nazzjonalisti u dan minkejja li l-problemi kollha nħolqu riżultat tal-inkompetenza ta' dawn l-istess ministri. F'artiklu fil-blog tiegħu De Bono jgħid li kieku dawn il-paridejn sodi intużaw fil-konfront ta' dawn il-ministri kienu jiġu evitati l-problemi li jinħolqu mal-backbenchers nazzjonalisti. Id-deputat nazzjonalista jistaqsi jekk is-sistema politika għandix bżonn iktar kontabilità min-naħa tal-ministri jew jekk għandix bżonn inqas nuqqas taqbil min-naħa tal-backbenchers quddiem l-inkompetenza ta' dawn l-istess ministri. Franco De Bono jistaqsi wkoll kif il-Parlament waqaf għal vaganzi twal ħafna fi żmien il-lejl u issa anke fis-sajf meta qudiemu għatem numru kbir ta' liġijiet illi għadhom pendenti u li se jolqtu fil-ħam il-ħaj il-ħajja ta' ħafna nies. Fil-blog tiegħu De Bono jgħid illi kienu dawn iċ-ċirkostanzi kollha illi waslu għal qasma fil-Partit Nazzjonalista illi spiċċa telef fil-maġġoranza parlamentari tiegħu u issa qiegħed f'koalizzjoni. Fil-istess ħin ifakkar li l-motto tal-klikka tal-ħażen illi jinsab imdawwar biha l-Prim Ministru huwa illi dak li jkun għandu jimxi l qudiem billi jilaq u mhux billi juri kemm huwa kapaċi. Din l-istess klikka, jżid Franco De Bono, twaħħal f'ħadd ieħor għall-iżbalji tagħha iżda tieħu l-kredtu hija għall-idea tajbin ta' ħadd ieħor waqt li ħadd minn din il-klikka mhu lest jerfa' responsabilità u jirriżenja.